Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 daqshekk hemm numri fuq l-arloġġ tradizzjonali. Matul il-ġurnata il-ħin jinqasam f'partijiet differenti. Filgħodu, wara nofsinhar, filgħaxija u bil-lejl. Kmieni filgħodu jkun għadu jidlam u mbagħad jibda jbexbex bil-mod sa ma fl-aħħar ix-xemx tagħtina d-dawl. Matul il-ġurnata nagħmlu ħafna attivitajiet differenti sa ma fl-aħħar tal-ġurnata ix-xemx tibda tinżel bil-mod u jerġa' jiġi dlam għax ikun wasal il-lejl. Din ir-rutina tirrepeti ruħha kull jum. Kontu tafu li fix-xitwa meta t-temp ikun kiesaħ jidlam aktar kmieni? Mbagħad fis-sajf meta t-temp ikun sħun, il-ġranet ikunu ferm itwal għax idum aktar ma jidlam. Illum tetu tal-ġurnata jilab ma' Żiżi u sħabhom. Labu bil-ballun, bir-rota u ma nafx b'kemm il-ħaġa oħra. Tal-waqt se jsir il-ħin u jibda jidlam. Tetu jaf li qabel jorqod irid ilesti ir-rutina ta' filgħaxija. Ejja ngħinu waħda lil tetu jiddeċiedi x'jrid jagħmel sabiex ilesti biex ikun jista' jidħol jorqod. L-ewwel irid jinħasel. Qis li taħsel kullimkien sew tetu. Aħsel rasek, wiċċek, onqok, taħt idejk, kullimkien. Wara li jixxotta, tetu jilbes il-piġama. Dan hu l-ilbies li tetu juża biex jorqod bil-lejl. Issa jmiss li tetu jnaqqar xi ħaġa ħafifa tal-ikel biex ma jorqodx bi stonku vojt. Wara li jiekol u jixrob xi ħaġa ħafifa, tetu jaħsel idejh sew. U jaħsel u jnaddaf snienu wkoll. Importanti ħafna li taħsilhom sew snienek qabel l-irqad tetu, ħalli ma tħallix mikrobi iduru ma' snienek. Sakemm jinżillu l-ikel, tetu qed jaqra ftit mill-ktieb favorit tiegħu. Sakemm tibda tmur għajnu bih. Il-lejl it-tajjeb tetu. Id-dar niklu l-ħabta tal-5 ta' filgħaxija u mbagħad tal-ħabta tas-6 nħobbu nilagħbu xi logħba flimkien. Tridu xtejnu ninsib l-arloġġ li juri s-6. Liema numru trid tkun qed turi lit il-qasira? Dan? Le? Din lit qed turi n-numru 4, bekk il-ħin hu l-4. Dan? Le? Din lit qed turi n-numru 7, bekk il-ħin hu is-7. Dan? Iva, araw lit il-qasira qed turi n-numru 6 filwaqt li t-twila qed turi n-numru 12. Bekk dan l-arloġġ qed juri il-ħin tas-6. Wara nqattaw ftit ħin ta' divertiment flimkien, ikun wasal il-ħin biex kulħadd jibda jaħseb biex imur jistrieħ. Bekk nisbarazzaw dak li nkunu qlajna u naraw li hemm kollox f'postu. Inti kif tħobb tqatta l-ħin ta' filgħaxija? U x'inhuma l-affarijiet li tagħmel qabel ikun wasal il-ħin biex tmur torqod? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.